Il-professjonisti mediċi kollha fosthom it-tobba tal-familja se jirċievu taħriġ online dwar is-servizzi kollha relatati mal-kura fil-komunità, speċjalment fejn jidħlu l-anzjani. Dan intqal f'konferenza tal-aħbarijiet fiċ-Ċentru għall-Anzjanità Attiva. Wilfried Gallia, it-tabib u l-editur tal-programm online Edukazzjoni Medika Kontinwa, saħaq illi s-sessjonijiet kollha jirrelataw ma' aspetti differenti tas-servizzi illi jistgħu igawdu minnhom l-anzjani. Waħda hija rigwardja servizzi mediċi li jingħataw fid-djar bħal psychogeriatric, bħal geriatrician service, bħal dementia intervention team. Imbagħad għandna sezzjoni oħra illi dwar servizzi li nataw tipo bħal community care. Il-tabib Gallia spjega illi t-tielet sessjoni ta' taħriġ se tkun dwar servizzi relatati majnuna illi tista' tingħata fid-djar u fl-aħħar sessjoni se jitalmu fuq dak li hu magħruf bħala respite at home. Ma' One News il-kap eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva Renzo De Gabriele tkellem dwar kif it-taħriġ se jkun qed jgħin b'mod dirett lill-anzjani. Il-mira tagħna, l-istrateġija tagħna hija li ovvjament ħanatu dan il-training program li huwa b'xejn biex ma' professjonisti kollha ta' Malta kollha u għawdex kollu biex ikunu jafu iktar fuq is-servizzi tagħna ħalli huma fl-istess ħin ikunu jistgħu mbagħad jagħtu servizz aħjar u jagħtu suġġerimenti lill-pazjenti tagħhom ħalli jkunu jistgħu mbagħad jinqdew aħjar għal bżonnijiet li jista' jkollhom. Il-Ministru Michael Farrugia qal li b'dan il-mod il-professjonisti mediċi ikunu jistgħu jarfu lill-anzjani fuq l-20 servizz li jipprovdi il-Gvern fil-komunità. U allura huwa importanti li l-20 servizzi li aħna nagħtu bħala dipartiment ikunu konxi tagħhom, ikunu jafu kif japplikaw u eventwalment il-pazjent ikun jista' jingħata l-aqwa attenzjoni u servizz.